Il-budget tas-sena d-dieħla huwa l-akbar pakett finanzjarju fl-istorja ta' pajjiżna. Kien b'dan il-mod li l-Prim Ministru Joseph Muscat beda d-diskors tiegħu bit-tweġiba għad-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. F'diskors ta' viżjoni u ottimiżmu, Dr. Muscat semma kif għall-2019 il-miżuri mħabbra fil-budget jammontaw għal 142 miljun euro. Innota kif dan il-gvern mhux talli ma jissikax iċ-ċinturin wara l-elezzjoni iżda jagħti aktar lil familji u lin-negozji. Illum qed nagħtu aktar mid-doppju għax abbandunajna iċ-ċiklu elettorali u minflok daħħalna strateġija ekonomika fit-tul li tagħmel sens u li n-nies qegħdin jħossu fi bwietom fit-toroq tagħna fuq il-postijiet tax-xogħol. Meta jinġabru l-familji kull nhar ta' ħadd madwar l-imwejjed tal-ikel fil-kċejjen tagħhom il-familji jafu illi dan il-gvern qed iwettaq dak illi wiegħed u dan il-gvern qiegħed ittejjeb il-kwalità tal-ħajja tagħhom. Il-Prim Ministru elenka bosta miżuri li permezz tagħhom se jgawdi kulħadd. 16,500 familja se jieħdu żieda fi Children's Allowance sa 96 euro, b'nefqa ta' 2 miljuni. 200,000 ħaddiem, full-time u part-time, se jirċievu ċekk ta' bejn 40 u 68 euro bħala rifużjoni tat-taxxa, b'nefqa ta' 11 miljun u 500,000 euro. 92,000 anzjan u anzjana se jerġgħu jieħdu żieda fil-pensjoni ta' 4,50 euro, fil-waqt li 29,000 anzjan ieħor se jieħdu qotja ta' 300 euro, b'nefqa totali ta' 19 miljun euro. 12,000 anzjana li m'għandhomx pensjoni se jiżdiedilhom il-bonus u 6,000 pensjonant tal-korpi se jieħdu ħlas ieħor, b'nefqa ta' kważi 12 miljun euro. Ġenituri ta' 26,000 student u studenta se jifrankaw 700 euro għal kull wilt bil-miżura ta' trasport b'xejn li l-gvern se tiswieħ 20 miljun. Kull min xtara karozza fl-2008 se jieħu rifużjoni tal-VAT fuq ir-reġistrazzjoni b'nefqa ta' 25 miljun euro. Fil-waqt li qed jagħti dan u ħafna aktar, il-budget tas-sena d-dieħla ma ħa xejn lil ħadd. Budget illi tal il-kulħadd u ma tefa laqqas taxxa waħda ġdida. L-ebda żieda fl-ebda taxxa eżistenti. Ikun hemm min jgħid, Sur President, kieku għamilna hekk biss kien ikun diġà biżżejjed għax dan il-poplu l-iktar ħaġa li jrid huwa gvern li ma jfixklux. U dan il-gvern mhux talli ma jfixkilx lill-familji u n-negozji, talli ma jitfalhomx biżijiet, talli jgħin lil min li l-aktar għandu bżonn, Sur President. Il-Prim Ministru qal li dan kollu qed isir b'mod sostenibbli li minnu tgawdi l-ġenerazzjoni li jmiss. Sostna li dan l-akbar pakkett finanzjarju fl-istorja tal-pajjiż kien possibbli għaliex saret turnaround, mhux biss tal-Ene Malta u tal-Air Malta, iżda tal-ekonomija. Malta saret kalamita tal-investiment internazzjonali, Sur President. Fejn kibret il-manifattura, kiber it-turizmu, kibru s-servizzi finanzjari, kibret it-teknoloġija. U l-ekonomija, Sur President, tikber fuq kollox bil-fiduċja. Il-fiduċja li jagħtuna in-nies u li l-poplu tagħna jingburi illi tagħna għal darbtejn fuq xulxin darba aktar mill-oħra, Sur President. Fuq kollox, tenna l-Prim Ministru, dan huwa gvern li għalkemm mhux perfett għandu l-enerġija u r-rieda li jwettaq biex jagħmel minn Malta pajjiż fejn tkun premjata l-bżulija u fejn kulħadd jgħix is-suċċess.